Bħalma hu dak li jmiss għaliex magħna l-Manya Russo, project ta' LIFE PanPuffinus, dan l-safar illi rridu nitkellmu ftit fuqhom, nitalmu ftit fuqhom iktar. Ħanibdew bihom, għax għandi kurzita ftit ikbar fuq din ir-razza ta' asfur u l-importanza tagħha x'inhi. Mela, aħna għandna 3 tipi ta' safar tal-baħar li bejtu Malta. Il-proġett tagħna jiffoka fuq il-garnija. Bil-Ingliż ngħidu l-yellow shearwater u l-scientific name huwa Puffinus yellow, għalhekk il-proġett huwa LIFE PanPuffinus. U aħna bażikament ix-xogħol li qed nagħmlu fuq dawn l-ispeċi għax għandhom importanza globali, bażikament hemm entità jismaha l-IUCN huma jagħtu klassifiċi ta' endangered status bażikament. U daw sfortunatament minħabba n-numri tagħhom ilhom jonqsu minħabba tħeddidiet differenti huma vulnerable taħt l-IUCN. Fi vulnerable dak l-istat ifisser sfortunatament in-numri tagħhom qegħdin jonqsu u jekk ma nagħmlux ċertu attivitajiet jistgħu jispiċċaw extinct jew critically endangered u mat extinct. Ħażin. U meta ngħidu qed jonqsu għaliex mhux qed ibejtu biżżejjed, mhux qed jew numru ta' sitwazzjonijiet, numru ta' sfidi. Mela, numru ta' sfidi fil-fatt. Huma jbejtu, huma l-breeding attempts jagħmluhom, imma l-problema hi li bħal ħafna speċi oħrajn l-habitats tagħhom issa huma jużaw il-baħar kif ukoll l-art. Issa, il-habitats tagħhom huma jew qed jiġu degraded, il-kelma degraded tfisser li ma jkunux f'stat tajjeb. Pereżempju fejn qabel kienu jsibu iktar post fejn jibejtu, issa l-postijiet minħabba l-attivitajiet tal-bnedmin, tħeddidiet differenti, qed ikunu fi stat qar huma ma jistgħux jużawhom. Ukoll affarijiet bħal pereżempju l-ammont ta' ħut huma jiddependu ħafna fuq il-ħut biex jieklu. U sfortunatament minħabba affarijiet bħal tibdil fil-klima u anki l-overfishing pereżempju, daw qed isibu inqas ikel. Ġifieri hemm ħafna fatturi differenti għaliex il-popolazzjoni u ħaġa importanti u fact interessanti fuqhom li huma kull breeding attempt tagħhom ġifieri meta jkun hemm meta jagħmlu bejta jagħmlu bajda waħda biss. Ġifieri kull sena hija bħala razza ta' safar ġifieri. Eżatt. Fil-garnija tbid bajda waħda biss, ġifieri tista' timmaġina l-impatt jekk jitilfu dik il-bajda waħda. Żgur ma tajtx. Fuq il-popolazzjoni. Eżatt. Dan l-aħħar fil-fatt rajna fuq il-mezzi soċjali wkoll attività li seħħet f'bajja, attività illi naturalment daw bil-permessi u mhux permessi, però ovvjament l-impatt forsi ħadd ma ħaseb għall-impatt li jista' jkollu il għaliex din konna qed naraw ħafna dwal u storbju u festivitajiet eżatt fuq il-kosta. Eżattament. Dawn affarijiet li ħajgerxu l dawn l-safar. Issa jien naħseb issibu biżżejjed min jgħidilkom imma allura x'nagħmlu ma nagħmluhomx dawn l-attivitajiet imħabba dan l-asfur. X'inhi l-risposta tagħkom fis-sens kif tistgħu tikkomunikaw l-importanza li nipproteġu dawn l-safar? Mela l-ewwel ħaġa hemm modijiet kif tista' tagħmel pereżempju ċelebrazzjonijiet. Aħna jekk qed nitkellmu pereżempju fuq tniġġis tad-dawl. Aħna f'proġett li għamilna ftit snin ilu ħriġna lighting standards, ħriġna gwidi biex in-nies ikun jafu x'tip ta' dawl jistgħu jużaw. Aħna mhux qed ngħidu tużawx dawl, imma hemm tipi ta' wildlife friendly lighting li tista' tpoġġi biex li jkollu inqas impatt. U hemm ukoll ovvjament il-perjodi fis-sena meta jekk f'dawk il-perjodi rridu jkunu iktar diligent. Għax da mhux is-sena kollha, mhux nagħti l-xahar, ġifieri hemm perjodi partikolari tal-breeding? Iva, il-breeding pereżempju tal-garni huwa bej jibdew jerġgħu jiġu lura Ġanwari, Febbri u jdumu sakemm jerġgħu jitilqu mill-bejta f'Ġunju, Lulju għall-garni. Ġifieri ħasal ftit ġifieri wara Lulju mbagħad għall-garni. Għax imbagħad hemm speċi oħrajn, imma aħna ovvjament hemm ukoll postijiet, il-garni ma jbix kullum kien. Ġifieri hemm ċertu postijiet li huma aktar sensittiv u dawk normalment jaqgħu taħt in-Natura 2000 sites li għandhom ir-regoli tagħhom, ġifieri dawn huma protetti għal raġuni. Appuntu. Mhux qed nipprova ninkrimina lil ħadd, imma forsi ħafna drabi meta wieħed joħloq u joħlom b'attività bħal din ma tgħaddilux minn rasu illi u forsi tkun ukoll su xi parti inkorporata fil-permessi li wieħed meta ħajamel ċertu attivitajiet f'ċertu żoni, f'ċertu xhur. Irrid ikun jaf li hemm ċertu limitazzjonijiet ukoll. Apparti minn hekk naf li d-darba l-oħra wkoll semmejt il-problema tal-firien. Li ma nafx
Forsi tfakkarna ftit ir-rabta il-firien ma' safar u li għadibejtu. Mela, il-firien bażikament huma tip ta' predators, ġifieri huma l-firien meta jkunu fil-kampanja jiklu kollox, ġifieri minn gremxul għal-asfur jiklu kollox. Ħadd ma jrid il-firien fil-kampanja, naħseb kulħadd li jmur għall-piknik ma jridx ikun qalb il-firien. Imma daw għandhom impatt kbir fuq l-asafar kif qedlek qabel minħabba li jagħmlu l-bajda waħda biss. Jekk far jiekol wieħed mill-bajd, da diġà jagħmel ħajkollu impatt kbir. Ġifieri dik hi l-konnezzjoni. Aħna l-attivitajiet li qed nagħmlu huma li nagħmlu kontroll bl-użu ta' rodenticide. Dawn huwa tip ta' velenu li jaħdem ma jaħdimx b'mod aggressiv. Ġifieri aħna npoġġuh pereżempju ġo kaxxa tal-plastik biex l-annimali oħrajn ma jkollhomx aċċess għalih. Għax aħna dejjem irridu naħsbu li kollox li nagħmlu, irridu nirrispettaw l-ispeċi li qegħdin hemm. U nużaw ġifieri daw it-tip ta' methodologies li huma sistematiċi ġifieri aħna ma npoġġux il-velenu is-sena kollha l-istess ammonti. Aħna qed nużaw metodu xjentifiku li jintuża barra minn Malta wkoll li aħna qed nikkontrollaw il-firien meta hu l-iktar importanti li nikkontrollawhom ħalli huma ma jiġux immjun għall-velenu għax dak jista' jiġri bħalna pereżempju tieħu l-antibiotics u tista' tiġi immjun, il-rodenticides hemm ċans li l-firien mbagħad ma tkomplix taħdem. Ma jkollix l-istess impatt kollu. Eżattament. Hemm ukoll is-sajjieda li jistgħu joħolqu daqsxejn mingħajr ma jafu. Aċċidentalment jista' daw l-asafa jinqabdu fil-ġbiki, spjegana kif. Iva. Kif qed tgħid sew int din mhijiex xi ħaġa li qed isir qatt apposta. Jiġifieri meta żgur, meta s-sajjieda jkunu barra jkunu qed jagħmlu x-xogħol tagħhom, l-asafra jieklu l-ħut daw jistgħu jinżlu jippruvaw jieklu l-ixka jew jippruvaw jieklu mill-qabda tagħhom, mis-sajda tagħhom. U jew fuq il-kons, l-iktar fuq il-kons qed naraw wara ħafna. Naraw xi filmati wkoll. Iva. Fuq il-kons, pereżempju, iktar fuq il-kons milli fuq il-ġbieki, naraw li jista' jkun hemm dil-ċans li jinqabdu u jikomplu jinżlu bil-kons. Ġifieri ovvjament imbagħad sfortunatament imutu b'da l-interaction. Eżatt. U aħna ma' sajjieda qed naħdmu magħhom għax minħabba ħafna xogħol ta' riċerka li sar hawnhekk u anke barra minn Malta, qed nippruvaw nsibu soluzzjonijiet, qed nippruvaw naraw l-interactions, in-nature tal-interactions u koll affarijiet li nistgħu nużaw. Pereżempju, naħseb fil-filmat tistgħu taraw ukoll. Qed nużaw Seabird, hija tip ta' hawnhekk qed naraw salvataġġ ta' Iva. Għax jekk inqabdu jkunu għadhom ħajjin, hemm mod kif toħroġ pereżempju jekk ikunu mqabdin ġo xi sunnara tista' toħroġhom b'mod iktar safe u mbagħad tista' jistgħu jħallhom. Hawnhekk fil-Portugal, eżatt. Issa hemmhekk qed naraw l-Seabird, dik it-tajra kbira u dik bażikament. Nara safar fl-isfond mbagħad u daw dawwin immaġna. Eżatt. U dik il-funzjoni tagħha hija bħal scarecrow. Tgerrixhom ħalli huma ma jiġux dej is-sajda. U aħna ma' sajjieda Maltin qed naħdmu magħhom biex nippruvawha u qed ikollna riżultati tajbin. Ġifieri nħeġġu kollaborazzjoni. Iva. U nħeġġu s-sajjieda jekk ikunu interessati li jitkellmu magħna għax aħna we're always open to collaboration. Naturalment, wara kollox jasa innoċentement dak ikun tajt qed tista' tal-ħut ovvjament, imma l-asafa qabdu innoċentement. Żgur. U ħadd ma jixtieq li jara din ħsara ssir. U s-sajjiet ukoll jista' jkun li ħajitlef il-qabda l-ixka. Dubju ta' xejn, ġifieri wara kollox. Eżatt. Din hija parti wkoll isum minn riċerka li għandhom tagħmlu intom. Ġifieri pereżempju għandkom idea ta' popolazzjoni tal-garni u kif qed tiġi impattata b'mod negattiv sfortunatament. Mela, meta tara popolazzjoni ovvjament għandek bżonn ħafna snin ta' studju biex tkun tafu monitoraġġ biex tara kif inhu sejjer. Issa palissa ma nafx ma nistax ngħidlek eżattament x'ħajkun l-impatt tax-xogħol tagħna, imma diġà qed naraw pereżempju inqas predation mill-firien, ġifieri diġà qed naraw iktar consumption tal-bejt tagħna, ġifieri hemm inqas firien fil-kampanja. Ġifieri aħna diġà nistgħu nagħmlu dik il-correlation hemm inqas firien, ġifieri hopefully ħajkollu impatt pożittiv. Bħala indikazzjonijiet jidhru li dawn il-miżuri li qegħdin tieħdu. Kif nistgħu nikkooperaw aħna bħala nies
ċittadini illi manna l-ebda interess naraw la safa jinqerdu imma forsi jista' jkun bil-aġir tagħna konna impatt negattiv. Mela, hemm ħafna affarijiet fuq il-pages ta' website tal-LIFE Malta tista' tara ħafna affarijiet aħna dejjem noħorġu informazzjoni anke pereżempju issa ħajjiġi staġun fejn jkun hemm ħafna strandings, ġifieri issa f'Lulju, f'Ġunju Lulju ħanaraw garni li sfortunatament jerġgħu jitlu l-art minħabba l-lajt it-tniġġis tad-dawl. Jekk in-nies jisibu dawla safar jiċemplu lilna ħalli aħna mmorru għalihom nagħtuhom naqra ċans biex jiġu iktar b'saħħithom u mbagħad. Ġifieri meta jisibuhom ma jkunx qed itiru? Eżatt, ġifieri jitlu ġewwa x'huma jkunu qed jagħmlu l-ewwel. F'xi dar ġifieri qed tajt? Le, fuq il-kosta. Fuq il-kosta. Biex nifhem ta'. Eżatt. Jitlu lejl art. Sewwa, dawn suppost ikunu qed telqu. Eżatt, ġifieri huma meta jikbru jkunu f'ċertu daqs. Joħorġu mill-bejt l-ewwel darba, sa huma jridu joħorġu jibqgħu mbagħad huma jagħmlu ħafna snin fuq il-baħar. Imma sfortunatament li jiġri xi kultant huma li jerġgħu jitlu lejn l-art għax huma jużaw id-dawl għal-navigation. Jitfixklu. Eżatt. Jitfixklu jispiċċaw lu issa daw jekk ikunu fuq l-art u ma jistgħux jerġgħu joħorġu, ovvjament they're vulnerable għal pereżempju għal ta' tesa l-klib, jkunu pereżempju jkunu daqshekk dajfa li qas ikunu jistgħu jtiru sew. Eżatt. Ġifieri jekk in-nies isibuhom jiċemplu lilna ħalli aħna mmorru għalihom u wara ftit żmien nagħtuhom naqra nħallu jibqgħu magħna. Hawnhekk qed naraw ukoll fuq il-paġna tagħkom LIFE PanPuffinus, allura dak huwa l-proġett li qed nitkellmu fuq. Eżatt. U ħaġa oħra forsi nista' nsemmi huwa li ovvjament l-iskart għandu impatt kbir. Kif nafu l-firien imorru fejn hemm l-ikel, ġifieri jekk aħna nkunu fil-kampanja jew nagħmlu xi barbecue, li jkun nieħdu l-iskart kollu magħna d-dar, inkluż l-iskart organiku. Alla volja biodegradable. Eżattament. L-ebda sara. Le, f'dal każ, speċjalment fil-viċinanzi tal-kosta, qed nimmaġna. Iva. Fejn, ekku. U din dan il-garni għad wieħed minn 3 speċi jekk fintek sew xi. Iva. Hemmhekk hemm shearwater. Iva, hemm l-iskopa li shearwater, iċ-ċiefa. ċiefa. U hemm ukoll il-kanġu ta' filfla. Il-kanġu ta' filfla li huwa asfur tal-baħar vera żgħir. U da jbit fuq filfla, kif ukoll fuq posti differenti oħrajn imma l-iktar fuq filfla. U xi ħaġa interessanti huwa li l-kanġu ta' filfla f'Malta għandna 50% tal-popolazzjoni fil-Mediterran. Ġifieri ara kemm hu importanti li nagħmlu attivitajiet ta' conservation, bażikament ta' protezzjoni biex. Nistħajjel li forsi għandu l-inqas teddit il-kanġu ta' filfla, jew le? Ara, fuq filfla jiet f'post naqra iktar sikur, iva, imma jekk għal-ħares qatt jispiċċaw jmorru l-firien fuq filfla għax bħalissa m'hemmx, jista' jkollhom impatt kbir. Ġifieri rridu noqogħdu vera attenti meta jkunu anke jekk id-dajjes qed jgħaddu minn ħdej filfla, noqogħdu attenti wkoll għax jekk ikollok pereżempju xi firien fuq id-dajsa tiegħek, huma jistgħu jgħumu ħafna u ġifieri. Dawn huma affarijiet li nieħdu ftit for granted. Meta qed isemmi daw it-3 tipi ta' dawn ipassu sewwa. Ipassu ma jbejtu wkoll. Ma jbejtu hawnhekk. U mbagħad jitilqu jerġgħu jiġu s-sena ta' wara. Iva, eżattament. Ma toqgħod qis ukoll meta jiena dejjem nimmaġina u ġieli nara anke fuq il-paġni tagħkom ta' BirdLife minn fejn ikunu għaddew u kemm ikunu ilhom itiru biex jaslu u jsibu l-ewwel art tal-mistrieħ. Kemm importanti li aħna numru l-istess dan rispett biex intuhom dan l-ispazju fejn jistgħu jimirħu mbagħad jerġgħu jitilqu. Żgur, huma jagħmlu ħafna snin fuq il-baħar, ġifieri xi kultant jagħmlu 5 snin fuq il-baħar ma jmissux l-art, ġifieri dawn huma adattati li jkunu fuq il-baħar. 5 snin fuq il-baħar. Mela. Ġifieri jagħmlu jieklu, jorqdu, jixorbu. Fuq il-baħar? Kollox fuq il-baħar. Huma għasafar vera, very fascinating. Ikollok, żgur, ġifieri għax dal-baħar mhux. Żgur, eżatt. U intom tagħmlu wkoll xi tours, le? Ġifieri speċjalment fuq shearwater. Iva. Ma niftakarhomx l-ismijiet. Issa fil-bidu tas-sajf ikollna il-boat trips tagħna, ġifieri morru ħdej ta' ċenċ, aħna ovvjament immorru bil-permessi għax dawn huma Natura 2000 sites. U morru naraw dal-tip ta' behavior tagħhom jgħidulu rafting, ġifieri daw jinġabru
f'gruppijiet kbar qudiem ta' ċenċ, għax hemm ftit li jbejtu ta' ċenċ. U bażikament fuq daw il-boat trips in-nies jistgħu jaraw daw il-collections kbar ta' garni li qed skużani ta' ċif li ħajjerġgħu jitlu fil-bejt. Ġifieri huwa daw għadhom qed isiru bħalissa ġifieri għadha fil-ħin ħaġa li ta' min wieħed kemm jista' jkun il-pubbliku jarhom għax hemmhekk tapprezza ħafna iktar ħafna. Is-sbuħija tagħhom u anke l-impatt li wieħed jista' jkollu. U intom naf li jkunu fid-dlam ġifieri toqgħodu attenti kemm jista' jkun ovvjament biex ma ttelfux Żgur. Allura wieħed jista' jfittex fuq il-paġni ta' BirdLife u jattendi għal dawn il- Iva, jkunu popolari ħafna, Iva. Għax ġili provajtu ta' kemm imma eksew u hekk ta' min ikunu fil-fatt għax da mhux għodu il-volum jrid ikun ikkontrollat ukoll Ringrazzjak ħafna Manja, kienet ċaġa verament interessanti, nkomplu nfakru n-nies fuq l-importanza tagħhom dal-għasafar u l-mod kif nittrattaw l-annimali tagħna jixed ħafna fuqna bħala poplu, ġifieri nżommu daqsxejn f'moħħna. Allura nibżgħu ftit tal-jom ukoll dal-għasafar. Grazzi tal-li kont magħna. Waqfa qasira nkunu magħkom dal-waqt.